Ir-Russja qed turi interess li żżid ir-relazzjonijiet kummerċjali ma' Malta. Għaldaqstant ir-Russja lesta tibda tħaddem analiżi teknika biex tidentifika f'liema setturi tista' tikkollabora u tiftaħ opportunitajiet ġodda. Dan kien is-sentiment ewlieni li ħareġ minn il-laqgħa li kellu l-Prim Ministru Malti mal-Ministru Russu għall-Iżvilupp Ekonomiku. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li relazzjonijiet bejn Malta u r-Russja ma żviluppawx kif żviluppaw rabtiet oħra ta' Malta ma' pajjiżi oħra taħt din l-amministrazzjoni. Irrefera r-relazzjoni bejn Malta u ċ-Ċina li fl-aħħar 3 snin Malta saħħet b'mod qawwi l-ħidma tagħha magħha. Għaldaqstant innota li l-interess tar-Russja li żżid relazzjoni kummerċjali ma' Malta jagħmel ħafna sens. Il-Prim Ministru Joseph Muscat irrefera taħdidiet li saru bejn il-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker u l-President Russu Vladimir Putin. Qal li dawn it-taħdidiet batu messaġġ importanti li l-burdata nbidlet għal waħda iktar ġusta u hemm realizzazzjoni li l-Ewropa trid titkellem aktar ma' Russja. Din il-laqgħa ġiet jum wara li f'San Pietruburgu il-Prim Ministru Joseph Muscat kien fost il-mexxejja dinjija li attenda u indirizza l-International Economic Forum. Forum li sessjoni plenarja tiegħu kienet indirizzata mill-President Russu Vladimir Putin u l-Prim Ministru Taljan Matteo Renzi.